F'nofs is-seklu 17 kien iħares il-bajja tal-Armier. Illum se jkun ta' attrazzjoni turistika. It-Torri L-Abjad fl-Aħrax tal-Mellieħa ġie inawgurat mill-ġdid wara xogħlijiet estensivi ta' restawr b'investiment ta' ftit aktar minn 120,000 euro. Quddiem il-faċċata tat-torri li lanqas tinaraf minn kif kienet qabel, is-Sindku tal-Mellieħa Dario Vella qal li huwa unur kbir li wara snin ta' xogħol issa dan it-torri jista' jiġi apprezzat mill-familji Maltin kif ukoll mit-turisti. Dan b'kuntrast kbir tal-istat ta' abbandun li kien tħalla fih l-istess torri li skont is-Sindku kien ikun żnub kontra l-wirt ta' pajjiżna kieku tħalla fl-istess stat. U ringrazzja lil laqda din l-art ħelwa kif ukoll il-Fondazzjoni Malta fih dan il-Bank HSBC tal-li taw l-għajnuna tagħhom biex isiru x-xogħlijiet meħtieġa. Dan ir-restawr ifisser dijamant ieħor li ġie restawrat. Lura fl-2016 il-Kunsill Lokali ħass il-bżonn li dan id-dijamant ma jibqax fi-stat li kienu għalhekk riġna sejħa ta' interess fejn din l-art ħelwa kienu applikaw biex jieħdu ħsieb dan il-post. It-torri kwadru huwa mibni fuq l-istess stil li kienu mbnew it-torrijiet tal-Nazza tal-Grammastru Deredin u kien iħares ixtut Maltin minn xi attakk tal-Kursara. Il-Kap Eżekuttiv ta' HSBC Malta sqar li l-fondazzjoni fih dan l-istess bank dejjem tieħu l-opportunità biex tinvesti f'wirt pajjiżna. Johnson qal li hu u l-HSBC jinsabu kburin li setgħu jieħdu sehem f'dan il-proġett biex isiru parti mill-wirt ta' pajjiżna. Very proud, yes. The HSBC Foundation has actively supported heritage here in Malta for a number of years. And it's delightful to see this project complete after 3 years of hard work.